Testijiet forensiċi li saru kkonfermaw li l-fdalijiet misjuba f'sur fil-Belt Valletta fl-20 ta' Lulju kif suspettat huma dawk ta' Charlene Farrugia. Farrugia kienet irrappurtata nieqsa 11-il sena ilu. It-testijiet taw riżultati li jindikaw b'mod ċar li l-fdalijiet huma ta' tfajla li kellha 25 sena meta għebet. Partijiet minn ġisimha nstabu mgeżwra f'boros u moħbija fis-swar fil-belt wara li John Paul Woods għamel ammissjonijiet. Woods x'aktar xi kien taħt l-influenza ta' droga u l-alkohol meta żvera d-dettali tal-każ. Huwa kien ġie arrestat brabta ma' serqa minn convenience shop fil-Gżira u ingħata sentenza ta' 7 snin ħabs fuq dan ir-reat, sentenza li qed jiskonta bħalissa. It-teorija li qed timxi fuq għall-pulizija hija li Charlene Farrugia inqatlet fl-appartament tagħha fil-Qawra. Wara ġisimha tqattaf biċċiet u ġie mpoġġi f'boros fil-karozza tagħha stess. Min records li jeżistu l-karozza ta' Farrugia mbagħad tidher li daħlet il-Belt Valletta, imma ma tidirx toħroġ. U maħsub li min saq il-karozza ħeles minnha b'xi mod jew biha f'xi wieħed mill-garaxxijiet fiż-żona tal-madwar. Charlene Farrugia kienet ġiet irrappurtata nieqsa fis-7 ta' Novembru tal-2008 u l-pulizija qatt ma kienet għalqet l-investigazzjonijiet tagħha dwar dan il-każ. Iżda tul is-snin ma seħħewx aktar żviluppi sakemm ma' Woods ftit tal-ġimgħat ilu tkellem ma' xi staff mediku li kienu qed idewwuh u qalilhom dwar il-ftalijiet moħbija fis-sur. Kien wara dawn l-istqarrijiet li l-pulizija komplet bl-indaġni tagħha fejn sabu l-fdalijiet propja fejn indikalhom Woods biex imbagħad saru testijiet forensiċi meħtieġa biex ġiet ikkonfermata l-identità tal-vittma. Issa Woods mistenni jitresaq il-qorti b'akkużi dwar il-qtil ta' Farrugia. Dan mistenni jseħħ meta l-pulizija jikkonkludu l-investigazzjonijiet kollha.